It-tlieta filgħaxija t-tim nazzjonali Malti tal-futbol kiteb l-istorja kif fl-ewwel edizzjoni tal-UEFA Nations League pajjiżna ġie promossa għal grupp B ta' din il-kompetizzjoni Ewropea. Dan seħħ wara l-tim Malti tan-nisa rebaħ bl-iskor ta' 2-1 kontra l-Latvja fil-ground taċ-ċentenarju f'Taqali quddiem folla sabiħa ta' partitarji Maltin. L-ewwel taqsima ntemmet mingħajr gols u fit-tieni taqsima il-Latvja skorjat permezz ta' penalty mogħti minn Karlina Miksona. Ġeni xwereb ikkonċentrata. Miksone bil-penalty shot goal. Il-Latvija jmorru fil-vantaġġ. Iżda t-tim Malti li kien jeħtieġ biss punt minn din il-logħba biex jikkwalifika, irnexxielu jġib l-iskor indaqs ma' kważi sija lob b'gol ta' Kaylee Willis. Il-cross ta' Koxkini daqqa Daras u goal! Il-Maltin iġibu l-iskor indaqs permezz ta' Kaylee Willis. Kien fit-72 minuta meta pajjiżna mara l-ewwel darba fil-vantaġġ kienet Rachel Koxkieri li rnexxilha tagħti pass preċiż lil Marija Farrugia li wara li daret mad-difiża tal-Latvja tefet il-ballun fix-xibka. Marija Farrugia tagħmel l-iskor 2-1. Marija Farrugia tagħmel l-iskor 2-1. Dan il-gol fisser li Malta spiċċat fl-ewwel post tal-kompetizzjoni b'16 punt wara 5 rebħiet u draw wieħed minn 6 logħbiet. Tul il-kompetizzjoni nisa Maltin skorja b'kollox 13 darba u sofrew biss gol wieħed propju fil-logħba mal-Latvja. Mat-tifsira finali spikkaw iċ-ċelebrazzjonijiet tal-plejers Maltin, l-istaff tekniku u l-partitarji e kif pajjiżna l-ewwel darba fl-istorja mhux biss rebaħ il-grupp iżda kiseb il-promozzjoni. Din l-aħbar ġebet ir-reazzjonijiet pożittivi minn bosta fosthom il-Prim Ministru Robert Abela li awgura lit-tim nazzjonali tan-nisa li kiteb l-istorja bl-aktar mod konvinċenti. Mal-Prim Ministru naqdet ukoll martu Dr. Lidja Bela li tenniet li dan xieda kif bid-determinazzjoni u rrieda xejn mhu impossibbli. Il-Partit Laburista wkoll awgura lit-tim tan-nisa Malti għal dan ir-riżultat pożittiv f'isem pajjiżna.